that picture of the smiles we left behind, smiles we gave to one another for the way we were. Would we memories may be beautiful and yet was too painful to remain? Proset Mary Rose Mallia, onorajtna l-lum bi-prezenza tijak. Un-lum aktar u aktar, għax il-lum għedu sninek. The way we were, ja d-dizmin, t-vera. Ismi għana għarħadija Mary Rose, għalli xaħna l-lum nishti unaw għuraw l-ek happy birthday, għamilni l-ek cake. Ej, saħej! Grazzi għal Carlos ta' manna rinu caterers. Il-laħwa! U għal daqstant għan kantaw l-ek happy birthday, jek nistan nkodraw dan il-ġmil ta' cake għuraw għafna Mary Rose, bil-ritrat taħħa għan unjulkom ta' għamilna ritrat ta' Mary Rose u happy birthday bitxo. Roset. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mary Rose. Happy birthday to you. Il-laħwa. Għawa tajjeb li għad fil-nofs għax maqsamx. Auguri, Mary Rose. Thank you. Għan il-kejk u għatijak, tistan kħat jħat u mija. What a nice surprise, ija. Għamni għawwek process. Auguri. Mela, għalisan għalli għaw, għan uqtin xom mila għatijaw, għax dan il-kejk mux bis jider tajab fid-dera. Vera. Imma jek titpoġi ħdija, Mary Rose, sista u koll. Vera, vera, għandur jħat tajba. U għan aqraw.